Sar ftehim bejn il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u l-Assoċjazzjoni għall-Iżviluppaturi l-MDA biex permezz ta' kumpanija flimkien se jinvestu f'enerġija alternattiva. Fuq art f'Attard, proprjetà tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma se jsiru pannelli solari li għadhom jipprovdu l-enerġija l madwar 400 familja. Il-joint venture se ġġib l-isem ta' Malta Developers Green Energy Limited u l-ftehim li se jistabilixxi dan kollu kien iffirmat f'Kastilja fil-preżenza tal-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Konrad Mizzi u l-ġurnalisti. Debbie Xkembri kap l-enerġija rinnovabbli fih dan l-MDA spjegat kif dan il-proċess se jkun possibbli. U allura nagħmlu mill-aħjar biex dawn is-soqfa ma nħalluhomx mejtin imma nkunu nistgħu nagħmlu proġetti il ħajkun tajbin mhux biss għall-kumpanija per se, imma anka għall-pajjiż il għaliex ovvjament għandna targets x'nilħu. Fil-waqt li il-Malta Developers Association tkun qed hemmhekk biex toħloq dawn il-proġetti bl-expertise tan-nies li għandha. Permezz ta' dan il-ftehim se jiżdiedu l-opportunitajiet għal kumpaniji f'pajjiżna li jissupplixxu l-pannelli u jinħolqu iktar green jobs. L-art identifikata fil-ftehim mal-MDA ser twassal biex jinbena impjant ta' mill-inqas 1 megawatt u tinkludi 3 ġibjuni f'Attard li fuqhom ser ikunu qed isiru l-pannelli. Il-kobor tal-art huwa ta' madwar 13,000 metru kwadru. L-MDA hija rappreżentanti ta' kumpaniji li operaw fis-settur ta' enerġija solari wara li dawn avviċinaw il-Gvern b'din proposta biex ikompli jinħoloq ix-xogħol f'dan is-settur. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li din hija inizjattiva oħra li l-benefiċċji tagħha huma mifruxa. Permezz tal-ewwel proġett li nedejna 400 familja se jgawdu minn enerġija nadifa u apparti minn dan kollu se nkunu naqsu l-emissjonijiet b'20,000 tunnellata ta' karbon. Naħseb li hija xi ħaġa pożittiva.